F'erba' snin il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta ta' biktar minn 700,000 euro f'direct orders. Ammont meqjus bħala wieħed sostanzjali minn persuni viċin id-Dipartiment tal-Kunsilli Lokali li tkellmu ma' One News u li qalu li dawn għandhom ikunu mistħarġa. It-tarif dwar dan irriżulta minn tweġiba parlamentari li tal-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali għad-domanda tad-Deputat Luciano Busuttil. Responsabbli minn dan il-Kunsill Lokali hemm Alexej Dingli, Sindku Nazzjonalista viċin Simon Busuttil. U persuni viċin il-Kunsill Lokali qalulna li bħafna minn dawn id-direct orders ikun jaf bihom is-Sindku jew is-Segretarju Eżekuttiv. Il-Kunsillera l-oħra ma jkunux konxi. Għaldaqstant tlabna spjegazzjoni lilu. U forsi tista' tispjega lil min ingħataw dawn id-direct orders? M'għandix il-ħistawek imma huma affarijiet żgħar naf jekk nixtraw bod żeba' jew xi ħaġa. Id-direct orders ingħataw bejn l-2011 u l-2014. Jekk f'kull każ il-Kunsill mexa mal-liġi ifisser li kienu mijiet il-każi fejn kien deċiż li tingħata direct order. Dingli sostna li l-Kunsill tal-Belt mexa mal-liġi u l-Awditur Ġenerali ma sab xejn ħażin. Il-liġi tħallik tagħmilha, ġifieri kull sena l-accounts jiġu audited, ġifieri anke l-Awditur Ġenerali jaf fihom daw. Iżda meta analizzajna l-aħħar rapport tal-Awditur Ġenerali sibna li dan kellu diffikultà biex analizza r-riżultati finanzjarji tal-Kunsill Belti. Dan għax il-Kunsill tal-Belt naqas milli għaddilu ir-rapport finanzjarju tiegħu fil-ħin. Nuqqas ieħor ta' tmexxija amministrattiva mill-Kunsill tal-Belt Kapitali ta' pajjiżna.